E kif in-numru ta' persuni li huma infettati bil-virus ta' l-influenza AH1N1 kull ma jmur qed jiżdied u issa huwa inevitabli li l-virus jinżamm milli jinferex fil-komunitajiet ġie deċiż li l-pajjiż jimxi għal fażi magħrufa bħala mitigatorja. Dan ifisser li kull pazjent li jaqa' taħt dak li qed jissejjaħ vulnerabbli se jiġu ittrattati għal kura immedjata. Din id-deċiżjoni ttieħdet l-erba fil-ħodu hekk kif il-każijiet żdiedu b'disa matul il-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba, u bekk in-numru ta' persuni infettati bl-AH1N1 tella għal 48. Favorite News ħa reazzjoni ta' segretarju parlamentari għall-anzjani u l-kura fil-komunità Mario Galia. Pratikament aħna qed nimxu pass-pass ma' dak li joħroġ mal-pariri tal-Qda Dinjija tas-Saħħa, l-Qda Dinjija tas-Saħħa qed ngħid li f'każijiet fehem trasmissjoni fil-komunità kif kellna fil-każ ta' Malta, mhux worth it li inti toqgħod tiswobja l-kulħadd u għandek tikkonċentra biss fuq każijiet li huma vulnerabbli li pratikament huma tfal taħt il-5 snin, nies li għandhom kundizzjoni kronika. Unisali u matqal. Kollox qed jindika li l-virus qed jinfirex b'rata maġla fir-raħal żgħir tal-arb f'Għawdex. F'temp ta' 3 ijiem minn nhar il-ħadd li għadda ġew infettati 16-il persuna li jgħixu fl-arb, fil-waqt li hemm 4 persuni oħra konfermati li huma għawċin iżda għalkemm ma jgħixux fl-arb ħadu l-virus meta kienu f'dan ir-raħal. Fosthom it-tfajla mill-mosta li għandha 21 sena u li ġiet ikkonfermata pożittiva nhar it-tlieta. B'kollox ġew infettati 25 persuna f'Għawdex. Fil-fatt l-erba fil-ħodu kienu konfermati 8 każijiet ġodda f'Għawdex, 5 minnhom mill-arb. Dawn huma 5 irġiel li għandhom 15, 17, 19, 22 u 46 sena. Każ ieħor li kien ikkonfermat fuq żagħżugħ ta' 14-il sena minn San Lawrence, żagħżugħ ta' 17-il sena minn Victoria u mara Awstraljana ta' 47 sena li ħadet il-virus waqt li kienet mar sal-forn. Il-każ li jħor ikkonfermat l-erba fil-ħodu kien dak ta' żagħżugħ Malti ta' 19-il sena minn Rabat. Dawn il-każijiet kollha mhumiex relatati mas-safar tant li ħadd minnhom ma kien imsifer u ħadd minnhom ma kellu kuntatt ma' xi ħadd li kien imsifer. Dan wassal biex il-Gvern biddel il-pjan tiegħu u jfoka issa fuq l-iktar nies vulnerabbli u dan fuq parer tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa.